Il-psikjatra Mark Schwireb u l-boxer Scott Dixon tresqu l-qorti brabta maħruġ u użu ta' ċertifikati mediċi folot. Fil-qorti semma kif Dixon li għandu 48 sena kienet jippreżenta ċertifikati mediċi folot maħruġa minn Schwireb biex jiġġustifika għaliex ma kienx imur jiffirma l-asta. Fil-fatt Dixon kien għamel żmien ma jmurx l-asta jiffirma l-ktib tal-libertà provviżorja fuq każ li seħħ fl-2009. Għaldaqstant il-pulizija talbet li jerġa' jiġi arrestat. Il-boxer preżenta diversi ċertifikati mediċi fil-qorti biex jiġġustifika għaliex ma kienx imur jiffirma l-asta u l-qorti kriminali kienet ordnat investigazzjoni. Tant li u spiċċa ġie arrestat. Minħat jew Mark Schwireb ġie akkużat li ħareġ ċertifikati folot u ta' informazzjoni ħażina lill-awtoritajiet sabiex jibbenefika u jew ħaddieħor. Fl-istess waqt Scott Dixon ġie mixti li falsifika dokumenti u għamel użu minnhom u kien mixri wkoll li naqas milli jaġġorna id-dettalji tal-karti tal-identità u li kiser il-kondizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. It-tnejn li huma wieġbu mhux ħatja. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Marsen Farrugia tagħthom il-libertà proviżorja.